Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Wayserf Richard Bilokka flimkien mas-Sindku ta' Ħażabbar Jorge Grech kamlu żjara fi 3 toroq f'Ħażabbar, Triq is-Santwarju, Triq il-Biċċieni u Triq Santa Dominka. F'dawn it-toroq ġew imżanżna 3 green pockets li lan tagħhom u li jinħoloq ambjent aħdar fl-urban mingħajr ma jinħoloq ebda xkiel fl-użu eżistenti ta' dawn it-toroq. Dawn il-proġetti ġew iffinanzjati mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Fi Triq is-Santwarju l-parkeġġ eżistenti ġie rranġat sar pavimentar ġdid u saħansitra nħoloq post rilassanti fejn ir-residenti jistgħu jqattaw il-ħin liberu tagħhom. Ix-xogħol jinkludi feature walls bl-ilma, green walls tħawil ta' aktar siġar maturi u bankijiet maħduma minn materjal riċiklabbli. Ġibjun li hemm fuq il-post ġie msewwi ħalli issa l-ilma jista' jinġabar għat-tisqija. Barra dan ġew impoġġija umbrella fuq il-post li barra milli joħolqu iktar del permezz tagħhom l-ilma tax-xita jista' jinġabar f'tankijiet apposta. Barra dan il-parkeġġi fi Triq il-Biċċieni u fi Triq Santa Dominka ġew imsaqfa b'mod li nħolqu green roofs pavimentar ġdid. Fuq il-green roofs tħawlu qatt ta' pjanti differenti li se jservu ta' mezz ta' biodiversità. Dawn se jservu wkoll bħala dell għal vetturi parkjati fl-istess toroq. Il-ġipjun fi Triq il-Biċċieni tnaddaf u qed jerġa' jintuża filwaqt li fi Triq Santa Dominka imbena ġibjun ġdid. Il-Ministru Dalli sostniet li dawn il-proġetti ikomplu jsebbħu l-irħula tagħna filwaqt li jibqgħu aċċessibbli għal kulħadd. Dawn il-3 proġetti huma proġetti innovattivi komparat ma' proġetti oħra, però huma proġetti żgħar li juru b'mod ċar kif jista' jkollok ambjent isbaħ fl-urban. U allura żona li forsi kienet qed tintuża iktar għal parkeġġ. Issa llum il-ġurnata inbidlet ukoll biex filwaqt li jitħalla dak l-użu li kien hemm qabel tara li jkun qed joħloq element ambjentali u element ħadrani. U permezz ta' dawn l-idejat rajna kif 3 żoni differenti f'Ħażabbar ingħataw din id-dehra aktar ambjentali meta kellek żona u atmosfera li hija aktar urbana.